Ġurnalisti li s-soltu fil-bidu tas-sena jirċievu press card ġdida din is-sena minflok irċevew access card. Minkejja li l-Gvern qiegħed f'taħdidiet mal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin sabiex il-press cards jibdew jinħarġu minn dan l-istitut, u minkejja li l-Gvern ħareġ dawn l-access cards li ħadu post il-press cards fejn jidħlu l-attivitajiet marbutin mal-Gvern, jidher li nħolqod diffikultà fejn jidħlu attivitajiet jew postijiet fejn membri tal-midja jista' jkollhom bżonn aċċess u li għalihom ma tapplikax din l-access card. Mhux ċar kemm se jdum biex jintlaħaq ftehim mal-Gvern dwar il-ħruġ tal-press cards mill-Istitut tal-Ġurnalisti. Imma intant, il-ġurnalisti tħallew mingħajr press card li tista' tkoprihom f'każ ta' attivitajiet jew okkażjonijiet li mhumiex relatati mal-Gvern. NetNews tkellem ma' Janik Paċ, chairperson tal-Istitut, li konferma li teknikament il-ġurnalisti għalissa qegħdin mingħajr press cards u li t-taħdidiet mal-Gvern sabiex l-Istitut jieħu f'idejh ir-reġistru tal-ġurnalisti għadhom mhux konklużi. Il-liġi sabiex il-ħruġ tal-press cards tgħaddi minn taħt idejn id-Dipartiment tal-Informazzjoni għalant l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin għaddiet is-sena l-oħra. Din il-kwestjoni ma teffettwax biss il-ġurnalisti iżda anke ħafna professjonisti oħra li jaħdmu fl-istess qasam, inkluż camera persons, fotografi u video editors. Fi snin moddija l-kard li tinħareġ mid-Dipartiment tal-Informazzjoni li hu Dipartiment tal-Gvern kien ikollha miktub fuqha il-kliem press card. Il-cards li ħarġu minn dan id-dipartiment din is-sena minflok għandhom il-kliem access card.